Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech reġa' sostna li l-wedi tiegħu fil-manifest elettorali tal-aħħar elezzjoni ġenerali kienu kosted u qal dan waqt intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista s-Sibt filgħodu hekk kif mill-ġdid irrefera għal dak li ppreżenta quddiem il-poplu l-Partit tal-Maduma f'wiedi proposti għal din il-leġislatura. Grech qal dan minkejja li fl-aħħar elezzjoni ġenerali il-Partit Nazzjonalista għala kritika kbira għal mod ta' kif ippreżenta biss il-costings tiegħu wara li l-poplu beda jivvota biex jagħżel gvern ġdid. Preżentazzjoni li fil-waqt li waslet tard waslet ukoll mimlija żbalji iżda s-Sibt filgħodu Bernard Grech qal bil-kontra. Għax kienet kosted, għax aħna nagħmlu l-istudju, għax aħna nkun qegħdin nanalizzaw id-data li tkun qed toħroġ. Dal-istess diskors Bernard Grech lisnu saħansitra ftit tal-jemilu waqt attività politika tal-Partit Nazzjonalista fejn saħansitra ftaħar bil-pjan ekonomiku tiegħu minkejja l-kritika li qala. Aħna għandna pjan ekonomiku ħriġnieh meta kellna l-elezzjoni sena l-oħra fil-programm elettorali. Intant is-Sibt filgħodu Bernard Grech ftaħar bil-passat tal-Partit Nazzjonalista, partikolarment bir-relazzjoni li kellu mal-Kummissjoni Ewropea. Dak iż-żmien kellna gvern illi kien stmat u kien jitwemmen mill-Kummissjoni Ewropea. Dan minkejja li l-istess Kummissjoni Ewropea tefet gvern nazzjonalista fi proċedura ta' deficit eċċessiv minħabba l-amministrazzjoni tal-finanzi ta' pajjiżna fi żmien Gonzipien. Ma kienx jonqos li Bernard Grech jiftaħar ukoll dwar il-bini tal-isptar Mater Dei mill-istess gvern nazzjonalista. Li għandna sptar li bnejna ħna state of the art. L-istess sptar li għalih il-poplu kellu joħroġ minn butu mal-150 miljun euro wara li nstab konkos difettus wara li saru pjanijiet biex jibnew żewġ solari fuq l-emerġenza sabiex jiżdiedu s-sodot fl-isptar. Spiża li kellha ssir ukoll wara li Skanska fi frar tal-2009 kienet iffirmat ftehim mal-gvern tal-Lorenz Gonzi fejn fih l-istess gvern ċeda dritt li jfittex lill-kumpanija Svediża f'każ li joħorġu xi difetti fil-proġett tal-qruq.